Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, se inkompli nirrifletti dwar l-omilija li għamel il-Papa Franġisku meta żar Fatima b'12 u 13 ta' Mejju f'dan iċ-ċentinarju u hemmhekk iddikjara qaddissin anke 2 mit-tfal Franċisku u Ċaċinta 2 mit-3 viżjonarji tal-Madonna ġewwa Fatima. Diġà rajna l-bidu ta' din l-omilija l-aħħar darba fil-qosor infakkar li l-Papa fakkarna li l-Madonna ġiet Fatima bħala li trid turina iva li nistgħu ngħixu stil ta' ħajja li jħodna l-infern imma ġiet turina il-way out mill-infern li huwa Kristu id-dawl vera tagħna li Marija ġiet turihunna u ġiet tipproteġina taħt il-mant tad-dawl tagħha. Imbagħad il-Papa ikompli jgħidlek fl-omilija. Eżis Pellegrini, aħna għandna imqabdin magħha bħala wlied nejxu bit-tama mistrieħa fuq Ġesu. Għax kif smajna fit-tieni qari, dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja qed isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Meta Ġesu tela fis-sema, wassal fih dan il-missier tas-sema l-umanità tagħna li kien irċieva fil-ġuf tal-Verġni u li issa għat-tiżjed ma jitlaqa. Bħal ankra, ejjew inqedu t-tama tagħna f'dik l-umanità li issa tinsab fil-ġenna fuq il-lemin tal-missier. Din it-tama tkun il-lieva tal-ħajja kollha tagħna, tama li żommna dejjem sal-aħħar nifs tagħna. Mela hawnhekk eżisti fit-tielet paragrafu ta' din l-omilija, il-Papa jerġa' jenfasizza u jirripetixxi darbtejn għandna tiġini f'moħħi meta rajt il-Papa fuq it-television jagħmel din l-omilija meta qal għandna għajjat mill-qalb hekk kienet karba vera sabiħa li ħarġet minn qalbu rid jenfasizza il-Madonna ma ġiex twarwirna ġewwa Fatima hija U issa f'dal paragrafu jenfasizza hija l-om li ġiet turina it-tama eżistijej, però qabel ma jurina din it-tama x'inhi il-Papa jrid jidilna li aħna nkunu imqabdin igraw Fatima Marja bħala uliet. U allura jekk tkellem il-maternità ta' Marija, aħna il-Pellegrini li qegħdin nagħmlu din il-mixja tagħna fuq dil-art fit-triq tal-lejn il-ġenna, irridu niskopru lil nfusna bħala uliet. U dan huwa enfasi qawwi importanti illi l-Papa Franġisku qed jagħmel. Li aħna irridu nkunu uliet Marija. Jekk Ġesu qal lill-Madonna hawnhi ommok, Ġesu jgħid lid-dixxiplu, jekk jgħid id-dixxiplu hawnhi ommok, lil Marja jgħidilha hawn ibnek, mela Marija ssir omm u d-dixxiplu jsir iben. Eżisti. Issa aħna għandna bżonn akkattawl tal-Ispirtu Santu li jurina kif ngħixu ta' wlied. Meta aħna nsiru ulied Marija, issa bih tagħha li aħna nsiru bħal Ġesu. Għaliex Ġesu huwa ibn il-missier fl-eternità, huwa ibn Marija fl-umanità. U aħna l-istess, bis-sagrament tal-Magħmudija f'Ġesu nsiru ulied il-missier, però fil-ħajja tat-talb tagħna insiru uliet Marija meta aħna naċċettaw dan id-don li Ġesu tagħna minn fuq is-salib. U nsiru bħalu, jekk hemm raġuni għaliex Ġesu tagħna l-Madonna bommu tagħna l-istess bommu ma tagħniex omm oħra, kien hemm Marija ta' Ġwanna, kien hemm Marija ta' Kleofa, kien hemm Marija Maddalena taħt is-salib eżisti. Imma Ġesu il-Marija ommu tagħna, mhux Marija oħra. Għaliex għazlinna l-istess biex aħna nkunu bħalu, nkunu ħutu. Għarru kemm sabiħa dil-maternità ta' Marija li l-Madonna l-Papa jgħidilna ġewwa Fatima
L-inna tiġi tatina t-tama, tinsawx qabel kien tkellem dwar l-infern. U jrid ineħħi l-Papa dil-idea li Fatima huwa xi ħaġa li jbeżza lin-nies. Fatima huwa messaġġ ta' tama. Eżisti. U din it-tama, il-Papa jidħol daqsxi b'mod profond, ma nafx kemm in-nies fil-verità fehmu dak li kien qed jgħid dakinhar. Il-Papa qegħdin t-tama tagħna x'inhi. Ħanejt li jgħid il-Papa bi kliem sempliċi. Il-Papa qed jgħid isma' Ġesu li sar bniedem mill-ġuf Marja Verġni miet għam il-mewt u tela s-sema. Mela, Ibn Marija fl-umanità tiegħu twilet miet għam il-mewt u issa b'dik l-istess umanità illi Ġesu ħa minn ġuf Marija issa qiegħda l-ġenna. Issa l-Papa qed jgħidilna isma' Ibn Marija huwa l-ġenna. Fl-umanità tiegħu Ġesu ħalli ċerebbieħ fuq ix-xitan, fuq l-infern, fuq id-dnub, u t-tama tagħna hija din. It-tama tagħna huwa Kristu innifsu. Li jekk aħna npoġġu l-ħarsa tagħna fuqu, allura aħna naraw illi din l-umanità ta' Kristu qiegħda l-ġenna, allura anke l-umanità tagħna eżisti hija msejħa biex f'Ġesu aħna li aħna mamdin u maqudin ma' Ġesu postna huwa l-ġenna u mhux l-infern. Dak li l-Papa jtidilna, din hija t-tama tagħna. Postok u l-ġenna u mhux l-infern, imma daqskemm int tibqa' fi Kristu Ġesu. Aħna nqatgħu minn Kristu, nqatgħu mill-ġenna, ninqatgħu mit-tama vera tagħna. Eżisti, ninqatgħu minn din it-tama li lilna twassalna fil-ħajja ta' dejjem. Marija, jekk aħna nkunu mqabdin magħha kif qed jgħid il-Papa, għandna t-tama sħiħa li aħna nistgħu nkunu fi Kristu u allura ngawdu l-Madonna fl-eternità, ngawdu l-Missier fl-eternità, l-Ibn fl-eternità, l-Ispirtu Santu fl-eternità u lilna l-kol fl-eternità. Din it-tama eżisti hija virtù li hija ħafna importanti. Aħna nafu li tliet virtujiet teologali li l-qaddisin jgħixu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu huma l-virtu tal-fidi, huma l-virtu tat-tama, l-virtu tal-imħabba. Darba wieħed poeta filosofu Franċiż Spiegai jgħid illi t-tama hija t-tifla żgħira li tmexxi l-omm u l-missier. Li tmexxi il-fidi u l-imħabba. Aħna l-fidi u l-imħabba dak li jgħinuna ngħixuhom issa hija t-tama li għandna. X'kieku m'għandniex it-tama tal-ħajja ta' dejjem, it-tama tal-futur, allura aħna nataw qalbna minn kollox. Issa, San Pawl meta jitkellem mit-tama jidinna t-tama hija ċerta, t-tama ma tqarraqx bina. It-tama mixranija mhix forsi, mhux għalli jista' jkun, mhux issa naraw issibnilek ħadd ma ġie minn hemm għalilna issa naraw fader. Le, dan mhux kliem vera, Ġesu minn hemm ġie biex jgħidilna, il-Madonna minn hemm ġiet tgħidilna. Eżisti, it-tama tagħna hija vera ma tqarraqx bina. Imma x'jagħtina l-konvinzjoni ta' din it-tama? Żewġ affarijiet. It-talim tal-Knisja eżisti hekk il-Knisja ttina ċertezza u t-talim tal-Knisja huwa dejjem skont il-kelma tagħha. U it-tama li ma tqarraqx bina fil-Ittra Rumani kapitlu 5 vers 5 jagħtina l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu li jaħdem fil-qlub tagħna, l-Ispirtu Santu li niżel f'Marija jinżel fuqna u jtina il-konvinzjoni tat-tama fil-qalb tagħna. Walek aħna jkunna din it-tama kontra l-biża' tajjeb li naħsbu fil-possibilità nistgħu nitulfu ruħna fl-infern, però ma rridux nibsaw, tkunna l-fiduċja. U dil-fiduċja fis-salvazzjoni li ġabilna Ġesu Kristu li nafdaw jekk qed nagħmlu ħilitna qed nimxu warajh nirsuq li s-sakramenti nitolbu qalbna miftuħa l-Alla, aħna nattama li nsalvaw u t-tama tagħna tkun li kulħadd isalva. Eżisti, però mhix tama flajru, ġifieri tama li għandha ċertezza għax hekk irrida Alla, il-Bibja tgħidilna, San Pawl jgħidilna illi Ġesu jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Pero jiddependi wkoll minna, eżisti, mill-għażliet illi aħna nagħmlu. U għalhekk il-Madonna tiġi tidher. Il-Madonna tiġi tidher biex iġġib din it-tama. Forsi hekk ma nenfasizzawx biżżejjed hekk id-deritt tal-Madonna mat-tama mal-Papa rrid jagħmilha. Nagħlaq billi ngħid illi San Tomas d'Aquino jgħid illi id-deritt tal-Madonna, rivelazzjonijiet privati bħal mija ħnina divina, dak li huma ġenwini,
mhix marbuta mad-don tal-fidi. Għalhekk m'hemmx għalfejn nemmnu fihom bil-fors, imma marbuta mad-don tat-tama, mal-virtu tat-tama. Dawk illi il-fidi joħduha for granted, imma jtihom it-tama biex dik il-fidi ssir realtà li nistgħu ngħixuha. Ħidma tal-Ispirtu Santu eżisti permezz anke tad-deritt tal-Madonna ġewwa Fatima iwasslu din it-tama. Għalhekk il-Marija ngħidula wkoll it-tama, jalla. Dawk kollha qegħdin isegwu l-messaġġi tal-Madonna ġewwa Fatima u jmorru pellegrini Fatima ikunu nies li hemmhekk isibu t-tama u jiġu u jġibu t-tama falla fil-qlub tal-oħrajn li jiltaqgħu magħhom. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.